Meta San Luqa jitkellem dwar Ġwanni l-Battista jgħid il-kelma ta' Alla niżlet fuq Ġwanni bin Zakkarija, kelma li xprunatu biex jibda il-ministeru pubbliku tiegħu li jsejjaħ il-poplu għall-indiema biex iħejji t-triq tal-mulej. Ser jgħidilna Ġwanni matul dan it-tielet ħadd tal-Avvent li sejr innejxu. Insellmilkom u nistedinkom għal 212 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm qawwija l-kelma ta' Ġwanni il-Battista. Immaġinaw il-folol kbar li marru warajh li ssaħru mill-qawwa tremenda tal-kelma tiegħu li ma kienitx kelma faċli imma kelma li bdiet issejħilhom biex ibidlu ħajjithom. Kelma mamudija għall-indiema bħala tħejjija biex jilqgħu lill-Messija li kellu jiġi. Timmaġinawx li Ġwanni bagħthom jitolbu aktar fit-Tempju jew jixgħelu l-imsiebaħ fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Interessanti li almenu f'dan il-Vanġelu li sejrin nisimgħu fil-ħadd li ġej, Ġwanni huwa konkret ħafna u jsejjaħ għall-emejjel konkreti ta' ndiema, ta' penitenza. L-nies isejħilhom biex ikunu ġusti u juru imħabba lejn l-oħrajn, jaqsmu l-bies tagħhom, jaqsmu l-ikel tagħhom ma' dawk li m'għandhomx. Lill-pubblikani, dawk li jiġbru t-taxxi, sejħilhom biex ikunu onesti fix-xogħol tagħhom u ma jkunux nies li jimlew il-but tagħhom u jisfruttaw lil ħadd ieħor. L-istess lis-soldati li jitolbuh x'għandna nagħmlu. Ġwanni jsejħilhom biex ma jużawx vjolenza fuq in-nies, jikkuntentaw bil-paga tagħhom. Forsi wieħed ikun jixtieq jimmaġina li Ġwanni jitlob emejjel ta' reliġjon, emejjel reliġjużi. Ġwanni jmur fil-konkret, li jaf li tħejjija għall-laqa mal-Messija kellha timplika bidla ta' ħajja vera, konkreta, li tmiss il-ġustizzja u l-karità fil-ħajja tal-bnedmin. X'messaġġ qawwi għalina l-koll. Aħna li qed inħejju rwieħna għall-miliet biex nerġgħu nilqgħu lil Kristu Ġesu li ser jitwieled għalina. Min jaf, forsi Ġwanni mhux qed isejħilna biex inżejnu aktar, inkantaw aktar, kollha affarijiet sbieħ, imma qed ifakkarna li l-vera reliġjon, il-vera tħejjija biex nilqgħu lil Kristu tinsab fl-emejjel tajba tagħna, imlaqmin fil-ġustizzja u l-imħabba lejn ħadd ieħor. Jalla jkun bekk li nħejju ruħna għall-mulej li jixtieq jimlina bil-ferħ tiegħu. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.